Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Kif intom? Mela, isimma wasew din l-istorja ta' is-sibt li għadda kont qed nilab il-logħba noli ma' sħabi. Tafu li ma hija il-logħba noli u x'vera tfal. Dik il-logħba fejn xi ħadd jibqa' jgħod mill-wieħed sal-10 u tfal l-oħra jridu jistaħbew. Issa, kien imislili li kelli not, għattejt għajnejja u bdejt. 1, 2, 3, 4, 5. Meta spiċċajt u bdejt infittex, tafu xi ġrali. Ma stajtx insib lil ħabib tiegħi. Fittext mal-park kollu jiena, wara s-siġra, wara s-surzieqa, anke taħt il-bank tal-piknik. Xejn. Taf kemm inkwetajt tfal. Kienet xi ħaġa stramba ħafna. Għassejt indaqxejn mifxol jien. Imma imnalla kelli l-ħabiba l-oħra li qalt li ejja nfittxu flimkien. U hekk għamilna. Iż-żewġ teħbi flimkien, jiġifieri tim wieħed. U wara ftit sibnieh. U għadni niftakar. Kemm ma naqtu bil-ferħ. Imma tafu xi ħsibt wara jien. Li kultant meta xi ħadd jintilef jew ikun imdejjaq, mhux biżżejjed li noqogħdu nistennewh biex dak li jkun iseb it-triq. Aħna nistgħu nkunu l-għajnuna tiegħu. U dik tfal hija ħaġa sabiħa ħafna. Dak huwa emil tajjeb ħafna. Il-ħbib tagħna jinsabu fil-park tar-raħal ta' Zizi, qed jilagħbu noli. Issa jmiss lil tetu jott, qed jagħti għajnejh u jott bleħen noli. 1, 2, 3. Zizi, baba u Kika jiġru biex isibu l-aħjar post fejn jistaħbaw. Zizi qed tistaħba wara ż-żurzieqa. U Kika qed tarawha lil Kika. Kika titla' bil-qiegħda fuq il-bandla. U baba. Baba ssib post perfett. Ħadd mu sa jsib hawn. Tetu li lesti minni jott. 10. Lesti jew? Ġej. Tetu jaf ifittex ħafna. Lil Zizi isiba mill-ewwel u lil Kika wkoll. Issa jmiss lil baba. Qed ifittxu u jfittxu. Imma baba mkien mu tidher. Għaddew 5 minuti, 10 minuti. Lil baba għadhom ma sabuhiex. Zizi donna ser tibda tinkwieta. Baba ma nistgħux insibuha. Zizi qed tħeġġeġ lil sħaba biex jieqfu jilagħbu u l-koll flimkien ifittxu lil ħabiba tagħhom baba. Ma jmurx baba ġrala xi ħaġa u qiegħda fil-bżonn? Dak hu ġest sabiħ u tajjeb ħafna. Il-ħbieb malar jibdew ifittxu bħala tim. Baba, fejn int? Qed isejħilha tetu. Baba! Baba! Qed tajjat Kika. Zizi qed tisma' xi ħsejjeż ġejjin minn ħdejn is-siġar. Bil-mod il-mod tersaq lejn is-siġar il-kbar. U hemmi baba. Baba, tant sabet post tajjeb fejn tistaħba u tant damet mistoħbija li spiċċat marret għajnejha biha u raqdet. Kemm qed jiddispjaċiha baba li nkwetat lil sħaba? Baba qed tiskuża ruħha ma' sħaba. L-aqwa li ħadd ma weġġa jew intilef, qaltilha Zizi. U l-ħbib tagħna jitanqu waħda kbira flimkien. Bizħarijiet, jew bil-pras maruħ merijiet, illi tibda mela darba u tispiċċa b'ton ferriet.
Għajd li ħrafa qabel norqod ħalli noħlom affarijiet sbieħ U kastelli u draguni sultan xwejja bil-bastun Is-soldati bil-kanuni jagħmlu bum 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 Għajd li ħrafa bisħarijiet jew bil-pras maruħ merijiet Illi tibda mela darba u tispiċċa b'ton ferriħ Għajd li ħrafa qabel norqod ħalli noħlom affarijiet sbieħ Xi żewġ mostri f'xi foresta jew xi volpi jew iljun Issa jetti waqt tempesta jagħmlu bum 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 Għajd li ħrafa bisħarijiet jew bil-pras maruħ merijiet Illi tibda mela darba u tispiċċa b'ton ferriħ Għajd li ħrafa qabel norqod ħalli noħlom affarijiet sbieħ Kemm ħaġa sabiħa ħbiberija u xvera tfal. Meta nieħdu ħsieb li xulxin, inħossuna aħjar u nkunu il-kol iktar ferħanin. Issa, nilagħbu logħba żgħira flimkien. Mela, se nurikom żewġ stampi. Fl-ewwel waħda jidher tifel qed jibki waħdu. U fit-tieni waħda, grupp ta' tfal qed jitqu jilagħbu kuntenti. Fejn taħsbu hemm bżonn l-għajnuna tagħna? Fl-ewwel waħda jew it-tieni waħda? Iva, ekku, fl-ewwel stampa. Għax meta xi ħadd ikun imdejja jew waħdu, nista' noqogħdu ħdeh biex ma jħossux waħdu, jew saħħansitra ngħinuh fli jkollu bżonn biex nerġgħu naraw jitbissem mhux vera. U jekk tara li xi ħadd iwaqqa' ġugaren, x'tagħmlu? Niġbrulux, proset. U jekk xi ħadd ikun waħdu u ma jkollux min jilgħab, tajjeb li nistednuh biex jiġi jilgħab magħna. Mhux hekk? Ara kemm huma affarijiet sbieħ dawn imma affarijiet żgħar, imma jagħmlu differenza kbira. Proset tfal! Dan huwa l-emil tajjeb tal-ġurnata li nieħdu ħsieb sħabna u li qatt ma nħallu lil ħadd waħdu bħal Zizi u ħbieb tagħna li dejjem jgħinu lil xulxin. U issa qabel ma nitilqu ejja ngħiduha flimkien. Lest? Nieħdu ħsieb lil xulxin! Proset tfal! Narakom għall-avventura li jmiss. U ftakru, ħaġa żgħira tajba taf tbiddel il-ġurnata ta' xi ħadd. Ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan Għax samaħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan Darb'oħra ngħidu merħba mallum saħħa ciao Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ciao